Matul il-jum it-tellet edizzjoni oħra tal-Istrina, il-maratona annwali li tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali u li permezz tagħha jinġabru fondi bris il-Malta Community Chess Fund. Kienu bosta l-personalitajiet li għal xi ħin kienu preżenti fil-kumpless sportiv bħal Kirkop sabiex jagħtu l-kontribut tagħhom u jagħmlu l-appelli lil poplu biex ikun ġeneruż mal-Malta Community Chess Fund. Dan fost appell għal sens qawwi ta' solidarjetà li ġie sostnut mill-mexxejja ta' pajjiżna fil-bidu ta' din inizjattiva. Diskorsi li saru mill-President George Vella, mill-Prim Ministru Roberta mill-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna. Din l-Istrina hija l-aħħar waħda taħt il-Presidenza ta' George Vella u għalhekk ma naqasx l-appell min-naħa tal-Presidenza biex il-poplu jagħti il-kontribut tiegħu. Kulħadd jaf l-ammonti kbar ta' pazjenti li żdiedu, kulħadd jaf il-prezzijiet tal-mediċini li għolew u kulħadd jaf ukoll għal grazzja talla kemm persuni għandna li żammejnihom ħajjin imħabba l-mediċina però rridu nkomplu nsostnuhom bil-mediċina regolari. U allura minn qalbi nagħmel l-appell biex illum minn issa sa nofs il-lejl il-poplu Malti jesprimi s-solidarjetà tiegħu billi joħroġ dik ix-xi ħaġa ħalli fl-aħħar mill-aħħar ikollna somma li biha nkunu nistgħu buċta minn quddiem ngħinu lil dawk kollha illi matul is-sena se jiġu jfittxu l-għajnuna tagħna. Għal xi ħin il-President, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Martu N. Mary Grech u diversi personalitajiet distinti ingħaqdu mal-kumplament tat-tim tal-Istrina sabiex iwieġbu t-telefonati tan-nies. Ma naqasx ukoll l-appell illi wassal Bernard Grech għall-Istrina ta' din is-sena fejn saħaq li llum hija opportunità oħra sabiex aħna lkoll ngħinu lil minnu fil-bżonn. Illum hija ġurnata oħra, opportunità oħra li permezz tagħha lkoll nistgħu nagħmlu l-ġid. Ġurnata ta' solidarjetà illi fija bħala poplu Malti u Għawċini naqdu biex nagħtu il-flus, iva nagħtu il-flus, nafdaw dawn il-flus fidejn il-President u t-tim tiegħu biex bihom ikunu jistgħu jgħinu lil dawk illi għal xi raġuni jew oħra is-sistema soċjali tagħna ma tkunx qiegħda tilħaqhom. Min-naħa tiegħu Monsinjur l-Arċisqof wassal messaġġ ta' gratitudni fejn irringrazzja lil dawk in-nies li taw il-kontribut tagħhom f'dan l-avveniment filwaqt li kompla jappella lin-nies sabiex jagħtu id-donazzjonijiet. Matul il-jum bosta kumpaniji u entitajiet taw id-donazzjonijiet tagħhom mill-Istrina. Ingħatat id-donazzjoni ta' 1000 euro mid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-Viċi Kap Alex Perici Kalascione, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino flimkien mat-Teżorier Veronika Perici Kalascione. Ingħatat ukoll id-donazzjoni ta' 700 euro mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ippreżentata mill-Whip tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar flimkien mal-Assistent Whip Paula Mifsud Bonnici. Ġiet preżentata wkoll is-somma ta' kważi 257,000 euro mill-mixja tal-President.